Il-familji Maltin huma l-aktar ottimisti għall-futur. Dan joħroġ minn sarriċ li jsir kull xahar mill-Kummissjoni Ewropea fost familji u negozji f'pajjiżna, li wera kif fl-ewwel xahar tas-sena l-indiċi tas-sentiment ekonomiku laħaq il-livell ta' 102. Dan huwa 2% aħjar mill-medja storika u 19% aqwa mill-livell f'Jannar tas-sena l-oħra. Jirriżulta wkoll li l-livell ta' ottimiżmu kien fl-istess livell ta' sentiment ekonomiku espress f'Jannar tal-2020, jiġifieri qabel bdiet il-pandemija. Minkejja li għadna f'pandemija, l-istariċ tal-Kummissjoni Ewropea juri kif f'Jannar kien hawn ottimiżmu aktar milli kien hawn f'Jannar tal-2013 qabel il-bidla fl-amministrazzjoni. Anki meta mqabel ma' reċessjoni tal-2009, il-familji u n-negozju ma' ferm iżjed konfidenti illum milli kienu dakinhar. Fl-istariċ ħareġ ukoll kif fil-waqt li madwar l-Ewropa is-sentiment ekonomiku naqas b'1% bejn Deċembru u Jannar, f'Malta dan tjieb b'5%. Apparti dan, f'kull settur f'Malta minn barra dak tas-servizzi, is-sentiment dan ix-xahar kien aħjar mill-medja storika. Il-familji Maltin u Awċin kienu fost l-aktar konfidenti fost il-familji kollha madwar l-Unjoni Ewropea. 4% aktar jemnu li l-ekonomija ta' pajjiżna se tikber minn dawk li jemnu li se tiċkien. Dan meta fl-Unjoni Ewropea maġġoranza ta' 17% tal-familji jistennew li l-ekonomija f'pajjiżhom se tkompli tmurallar. Fis-settur tal-bejħ, is-sentiment huwa bil-kontra ta' dak li kien sena ilu meta kien hemm sentiment negattiv. U b'differenza din is-sena, maġġoranza ta' 4% qalu li qed jistennew aktar tkabbir fi żmien li ġej. Sentiment aqwa qiegħed fis-settur tal-kostruzzjoni, b'maġġoranza ta' 16% jemnu li għandhom bżonn aktar ħaddiema minħabba id-domanda tax-xogħol li dejjem qed tiżdied.